Anzjani li tkellmu ma' Net News spjegaw kif il-Gvern m'għadux aktar jipprovdilhom il-magni imsejħa BiPAP, magni li persuni li jbatu bil-kondizzjoni magħrufa bħala sleep apnea ikollhom bżonn sabiex ma jinqatalhomx nifisom meta jkunu reqdin. Dawn il-magni huma kruċjali għal xi wħud jistgħu ifissru differenza enormi f'ħajjithom. Minkejja dan, l-anzjani li tkellmu magħna qalulna li fl-aħħar ġimgħat dawk li ġew riferuti għal din il-magna jew kellhom il-magna bil-ħsara u għandhom bżonn ibidluha jew ġew informati li l-isptar ma ċandu aktar magni. Meta l-anzjani staqsew se jagħmlu matul il-lejl, is-soluzzjoni li tawhom mill-isptar kienet illi jew jixtru din il-magna mingħand il-privat spiża ta' kważi 2000 euro inkella jmorru jorqdu jekk jinqatalhom nifisom iċemplu l-emerġenza. Din ir-reazzjoni mill-awtoritajiet tas-saħħa qed nissel rabja kbira hekk kif dawn l-anzjani qed jintalbu jirriskjaw ħajjithom jew joħorġu l-ispiża mill-pensjoni tagħhom. Filwaqt li l-Gvern m'għandu l-ebda problema jberbaq il-miljuni fil-frodi tal-vitals u f'konsulenzi li minnhom qed jitħanżru tal-qalba kif kienet qalet b'mod ċar id-deputat Rozjan Kutajjar.